Id-deċiżjoni li tieħdet li jitolbu l-Ġondalli jirriżenja immedjatament kienet bomba kbira fuq Ġondalli, Malta u l-Ewropa kif iddeskrivew il-każ ta' Dalli żewġ MPs Ewropej waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħaxija. Iż-żewġ parlamentari Ewropej mill-Partit tal-Ħodor sostnew li ħafna mill-konklużjonijiet li ppreżentaw fir-rapport tal-Olaf kien ibbażat fuq nuqqas ta' veritajiet il ħarġu mix-xhieda ta' Swedish Match. Wara 6 xhur jinvestigaw dal-każ huma qalu li hemm tkeċċija immedjata ta' Ġondalli minn Kummissarju Ewropew saret biex jintrabaħ żmien ħalli d-direttiva tat-tabak tibqa' ma tiġix fis-seħħ. Barra minn hekk staqsew dwar l-imparzjalità tal-kap tal-Olaf Giovanni Kessler jingħad li l-parteċipazzjoni diretta u personali tiegħu fl-investigazzjoni tikkostitwixxi konflitt ta' interess u li ma setax isir evalwazzjoni oġġettiva dwar il-miżuri li ttieħdu mill-Olaf. Iż-żewġ Europarlamentari saħħu li kemm Barroso u anke Kessler għandhom ħafna xi jirrispondu u jistennew li l-Kummissjoni Ewropea u Pulizija Maltija jagħmlu l-investigazzjonijiet meħtieġa biex toħroġ il-verità. Fi żjara tagħhom f'Malta, l-Europarlamentari iltaqgħu mal-Ministru għall-Ġustizzja Manuel Mallija u aktar tard it-tlieta filgħaxija ser jiltaqgħu mal-Kummissarju tal-Pulizija Pietru Pawl Zammit biex jippreżentaw iktar evidenza dwar dan il-każ.